Il-kumpanija Maltija Y&P Cranes gawdit mill-Growth Scheme u permezz ta' investiment ta' €1,700,000 investit f'7 krejnijiet ġodda magħmra bl-aħħar teknoloġija. Waqt żjara fil-kumpless minn fejn topera l-kumpanija fin-Naxxar, il-Prim Ministru Robert Abela innota kif fl-aħħar jiem ħarġu 3 rapporti li l-kol kemm huma taw ċertifikat b'saħħtu lill-ekonomija Maltija. Robert Abela qal li dan qiegħed iseħħ minħabba ħidmet l-intrapriżi li jraw reżiljenza li ma bħala waqt sfidi bla preċedent u issa dawn qed ikomplu jinvestu. Dan ifisser ukoll li qed ikompli jissaħħaħ is-settur tax-xogħol. Il-Prim Ministru osserva li skont ir-rapporti ta' Fitch, ta' Moody's u tal-Kummissjoni Ewropea pajjiżna se jkompli mixi l-qudiem fit-tkabbir ekonomiku li jimna lil pajjiżna b'kuraġġ. Huwa qal li qatem l-isfidi u li l-Gvern se jassigura li se jibqa' ta' spalla bħalma kien waqt il-pandemija. Il-kumpanija Y&P Cranes twaffqet fis-sena 2000 u llum tiffoka fuq il-kirjies tal-krejnijiet kif ukoll fuq il-bejħ u l-manutenzjoni tal-krejnijiet għoljin. Il-management tal-kumpanija spjega lill-Prim Ministru li l-kumpanija bdiet b'6 krejnijiet u llum il-ġurnata li kibret impurtat iżjed minn 400 krejn u għandha qatt ieħor qawwi ta' krejnijiet lesti għall-esportazzjoni. Fl-aħħar 4 snin din il-kumpanija irdupjat in-numru ta' ħaddiema li timpjega magħha. Waqt din iż-żjara l-Prim Ministru innota wkoll it-taħriġ li jingħata fil-post tan-negozju stess lil ħaddiema bilan li jibqgħu jtejbu l-ħiliet tagħhom u joffru kwalità ta' xogħol iżjed effiċjenti. Id-direttur tal-kumpanija Raymond Gauci qal li llum il-ġurnata il-proġetti huma impenjattivi ħafna u li bl-għajnuna tal-fondi maħruġa mill-iskema, il-kumpanija se tagħmel il-qabża li dejjem xtaqet u tinvesti f'aktar tagħmir ġdid bilan li jintlaħqu it-talbiet tal-klijenti.